Din hija ħobża tipika Maltija. Dan jiġi ħobż ismar. Din hija ftira. Di tiġi ħobża slice. U di dil-panina. Imma l-favorit ta' kulħadd huwa żgur. Il-bezzun. Il-Franċiżi għandhom il-French baguette li huwa bezzun twil ħafna. Iżda żgur mhux popolari daqs il-bezzun tal-Ermolta. Norman Vella iffissat fuq il-bezzun. David Agius inkwieta meta ma rax il-bezzun. U Anton B. Dougal semma l-bezzun ukoll. U għalhekk ħammur nistaqsu lill-espert. X'inhi l-problema tal-bezzun tal-Ermolta? Mhux tajjeb. Iva, mhux tajjeb, mhux mimli tajjeb, mhux kollox m'għandux tajjeb. Bezzun tajjeb għandu jkun frisk, mhux b'ħafna filling ġewwa li jagħmlu artab, u mimli tajjeb. Maħniex qegħdin ngħidu li jkun mimli esaġerat, imma għandu jkun mimli kemm bniedem meta jkun qed jiklu jieħu pjaċir jiklu. Taħseb illi d-daqs jaffettwa wkoll? Milli rajna paraguma dik il-bajro fir-ritratt, dika huwa bread roll tal-breakfast ngħidula, dak li wieħed jingħata fil-breakfast. Minimu baguette għandu jkun 20 centimeters. U n-nies x'jaħsbu fuq il-bezzun tal-Ermolta? Il-bezzun tal-Ermolta x'taħseb dwaru? Mela l-most għandha l-bezzun. Mela. Fejja fuq l-ajruplan. Le, jiena plat kont nieħu qabel. Ensa, bezzun. U xorta, mhux tajjeb hu, mhux tajjeb. Kemm kbir. Le, ma nixbaħx bih. Naħseb jiena ma nixbaħx bih ta'. Le, u inti tixba'? Jekk kienu kbir mhux ħażin. Daqshekk fih il-bezzun. U mela rridx tlieta jien. X'taħseb dwar il-bezzun tal-Ermolta? Zajruis. Panina. Daqshekk. Daqshekk. Le, naħseb li kif inhu tajjeb. Daqshekk tajjeb. U forsi naqri kbaru. Daqspiet. U x'iżid? U naqreħxen. Nagħmlu bil-ġobon, perzut. Nħawra ħas ta' dam. Salami u. Mela. Salami u. U tihom u wejja. Biċċa ġobon, biċċa ġobon. Naqra salad. Naqra salad. Kemm taħseb għandu jkun kbir? In centimeters. Le, minix ġeletta ta' centimeter. Centimeters, mela? Ħajma, ħadġen. Ismali. Għajtli. Le, fqir. Fqir. Bezzun fejr. Bessu U kif ikun bezzun sinjur? Irrid ikun mimli. Jena ngħidlek m'għandux ikun bezzun, għandha tkun ikla normali. Il-bezzun inneħħuh. U mela x'tagħmel. Imma tħobbu l-bezzun. Illum Osmin ħellu kif għaddej. X'taħseb dwar il-bezzun tal-Ermalta? X'naħseb? Jekk hemm bżonn tajjeb. Tajjeb. Iva. Ġifieri mhux żgħir. U aħna id-daqs ma nafux x'inhu. Imma jekk hemm bżonn għall-pajjiż tajjeb ħafna. Isma' imma bezzun kemm għandu jkun kbir biex ikun. Sepurżieri u mħawar tajjeb, Diki. L-importanti. Bezzun ta' 6 pulzieri ara naqada l-weċ, xieġi miel. Kemm gustoż bin-noċċali. Issek naqa' tal-village people ġilqalu lek. Tgħid. Ok. X'taħseb dwar il-bezzun tal-Ermolta? Ara, għasta raħat għadet għazzess. Għaliex? Kif rajtu mdellek. Għazzizni rajtu jek jena. Daqsek, u inti rajtu kbir jo zaħir pala? Zaħiru, qas minn bajru. Qas minn bajru. Qas minn bajru. Skont it-tripli kollok, u. Ġifiri. Kollok tripli. Mela dikta, il-bezzun għandu jkun kbir, skont it-trip kammu kbir. Eżekku. Eżempju, jek tmur Londra kam għandu jkun kbir. Forsi jkun Għanina. Santa Marija. Daka qasa joqgħod. Bessu regolari, u. Xiekku. Xiekku. Tħobbu l-bezzun. Jinżilli għasel. Għasel. Sapietu. Piet. Ewen għas tisa pulsieri. Bisa pulsieri tkun happy. U ħafna. Ħafna. Basta tkun happy. Happy, mux fuq il-bezzun għed nitkellmu. Iwa, ma il-bezzun, basta tkun happy, u kollu bil-bezzun. Kontent int? Kontent kullaħat? Kontent daqsekku. U int xtaħseb? L-istess pal. Għalu. Daħħok. Ġili kiltu l-bezzun fl-imkien? Le, ma tan. Hobbu l-bezzun? Mela, ma hobbuġ il-bezzun, hobbuġ. Xtaħseb dwar il-bezzun tal-Ermalta? Il-bezzun tal-Malta, x'nista' naħseb jiena? Li huwa tajjeb hu. Huwa tajjeb il-bezzun. Ġieli doqtu? Ejja, mela. Ilek ma s-siefer?
Ma tanċin sifer. Ma doqt il-bezzun tal-Ermol tal-lavorja ma sifer. Daqxekku. Mux hekk, anka ta' pitu nofs naħseb. Pitu nofs? Mux hekku. U int? Inti naqren qas? Jien naqren qas, Piet bizzej. Piet? Pitu nofs. X'taħseb dwar il-bezzun tal-Ermalta? U bezzun veru ħadu.